Sabiex tkompli tiġi miġġielda l-kriminalità fuq livell Ewropew, l-awtoritajiet qed jieħdu qatt ta' miżuri sabiex tissaħħaħ is-sigurtà fil-pajjiżi Ewropej. Fost oħrajn ġiet imsaħħa s-sistema ta' informazzjoni tax Schengen imsejħa SIS u li Malta tagħmel parti minnha permezz tal-Uffiċċju tas-Sajrin fih dan il-Korp tal-Pulizija. Permezz ta' dan il-Pulizija fost oħrajn issa qed tagħmel bosta verifiki minn qabel fuq persuni li se jkunu se jivvjaġġaw fih dan il-pajjiżi Ewropej u b'mod partikolari bejn dawk Ewropej u oħrajn terzi. L-Ispettur Mario Kuxkiri mill-Uffiċċju tas-Sajrin jgħid kif fl-aħħar ġimgħat twaqqaf il-Passenger Information Unit taqsima ġdida li xogħla hu li tistħarreġ listi ta' persuni mibgħuta mill-linji tal-ajru. Informazzjoni tasallu lilu minant il-linji tal-ajru. U janalizza jekk hemmx bżonn ta' verifiċi ulterjuri fuq id-dejta li tasallu. L-Ispettur Kuxkiri jgħid kif dan qed isir sabiex ikun hemm iżjed serħan il-moħħ għaċ-ċittadini Ewropej u anke għat-turisti. Iżda mhux biss, fost miżuri oħra li se jkunu qed jittieħdu sabiex il-kriminali ma jagħmlux użu minn dokumenti foloz biex jivvjaġġaw hemm pjanat sistema ġdida permezz tal-marki ta' swaba tal-passiġġiera. Biometrika. Il-fingerprints, il-marki ta' swaba, illum huma rikonoxxuti bħala għodda essenzjali fl-investigazzjonijiet u bħala parti mill-regolamenti l-ġdid ħajkun hemm il-possibilità anki li jindaħlu alerts, li jindaħlu senjalazzjoni ta' bażi ta' informazzjoni ta' marki ta' swaba illi jkollna. L-Uffiċċju tas-Sajrin jifforma parti minn din is-sistema Ewropea li fiha tinħażen informazzjoni sensittiva fuq diversi persuni l-aktar infittxija jew irrappurtati nieqsa u anke oġġetti bħal karozzi. Għal nies li għadin fl-listi internazzjonali biex jiġu rifjutat lilhom il-vjaġġar pereżempju, listi maħruġin mill-Unjoni Ewropea jew inkella mill-Nazzjonijiet Uniti kontra il-grupp tal-Qaida jew inkella pereżempju il-Korea ta' fuq. Ix-xogħol ta' dan l-uffiċċju wassal ukoll sabiex pajjiżna solva qatt ta' każi fuq livell Ewropew. Kemm nikkooperaw ma' awtoritajiet kompetenti oħra kif ukoll biex nieħdu l-miżuri neċessarji biex nipprevjenu, biex insibu, anke biex ninvestigaw jew nipprosekwixxu reati serji u terrorizmu. Diversi każijiet fejn pereżempju qbadna nies persuni huma mfittxija minħabba omiċidi, nies li huma mfittxija fuq traffikar ta' droga, nies li mfittxija fuq traffikar ta' persuni. U rnexxielna nsubuhom, ovvjament. Dan fid-dawl li l-organizzazzjonijiet kriminali kull ma jmur qed jersqu lejn il-mudell ta' negozju. Il-kriminali llum huwa informat li jkun qed jiġri, jiġifieri jisegwi x'ikun qed jiġri u jadatta ruħu bħal ma jagħmel kwalunkwe businessman li jara l-business tiegħu qed jiġi attakkat jew inkella jitfaċċa b'kompetizzjoni ikbar u jiddiversifikaw il-ħin kollu.